Jiena mort għal-3 waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-laqat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ġajt ftaħtilna it-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa mexxiha dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem Sidu. U dan kien iġibu ħafna, għax bih il-mulej kien ta' rebħa lil Aram. Iżda r-raġel għad li soldat qalbieni kien lebrus. Ħarġu l-Aramin bil-ġgajtiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġibu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Darba qalet lil-sitta, mhux li kien Sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija, għax kien inaħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil Sidu u qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu, aqbad u mur, issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u ħamijaw 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U l-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tgħid hekk. Kif tasallek din littra, ara, inkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex tneħħilu l-lebra li għandu. Malli qara littra, s-Sultan ta' Iżrael ċarrat il-biesu u qal, mela jien xi Alla nagħti l-mewt u nagħti l-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu qafu u waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama li s-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu. U għalhekk bat jgħidlu, dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek? Ħajġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U mar Naaman biżwiemel u l-karrijiet tiegħu
u waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew batlu messaġġier jgħidlu: Mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara, qal, jien qed bejni u bejn ruħi li ju kien se jaqbad u joħroġ, jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu u jxerret idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebra. Jaqgħu Abana u Farfar, ix-xmajjar ta' Damasku, mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael, ma nistax ninħasel fihom u nindaf. U dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu jkellmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa akbar ma kontx tagħmilha, mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu raġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf iva li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ruħi għaċċana għal Alla, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Bħalma żiela tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik, o Alla, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Ruħi għaċċana għal Alla il-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma imexxuni, iwassluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi, u nrodlok ħajr biċ-ċetra, o Alla, Alla tiegħi, flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lil-ġemgħa: Tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma nt waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Rridu jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Hawnhekk tal-Evanġelju naraw din ir-reazzjoni violenti ta' dawn in-nies li kienu qegħdin jisimgħu il-Ġesu fis-sinagoga. U li ġara kien illi kif semmilhom
xi ħaġa li fil-fatt hija mill-Iskrittura stess u li kienu jafuha. Dawn ħaduha bi kbira u l-Evanġelju jgħid kulħadd intela bil-korla. U mhux biss irrabjaw, imma qamu ħarġuh barra mill-belt, ħaduh fuq ix-xifer tar-rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Dan huwa l-ewwel attentat kontra Ġesu biex jeliminawh propju meta Ġesu mar Nazaret. U li joltok ħafna f'dan l-Evanġelju u il-bidla li seħħet f'dawn in-nies. Għax ftit qabel hemmhekk fis-sinagoga stess jgħid San Luqa li meta semgħuh jitkellem, San Luqa jgħid kulħadd leqa il-kelma tiegħu u staġbu bil-kliem mimlieħ l-ewwel li kien ħeġ minn fommu. Mela dak meta tkellem l-ewwel darba. Meta mbagħad għalilhom dal-kliem li smajna fl-Evanġelju llum, għamlu din ir-reazzjoni violenti u rridu jeliminawh. X'ġara? Għaliex meta Ġesu semmilhom hawnhekk l-Iskrittura, żewġ episodji mill-Iskrittura, mhuwiex qed b'xi mod lilhom jinsulthom, iweġġaħħom, jew ma qalilhomx kliem li minħabba fihom kellhom jirrabjaw. X'ġara? Għax Ġesu hawnhekk din is-silta jgħidilhom kif ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. U jgħid kif fi żmien il-profeta Elija u l-profeta Elisew kien hemm dawn iż-żewġ ċirkustanzi li jsemmihu meta Alla għamel leġubijiet u fejjaq mhux il-xi ħadd mill-poplu ta' Iżrael imma xi ħadd il-barra mill-poplu ta' Iżrael li kien juri li Alla mhux Alla li torbtu ma' poplu, ma' razza, ma' grupp ta' nies, ma' pajjiż, imma Alla u Alla għal kulħadd. U li jrid iwassal l-imħabba tiegħu u l-fejqan lil kulħadd. U dan li lilhom dal-kliem tom daqshekk ġewwa u għamlu din reazzjoni li fil-fatt kienet imbagħad tagħti prova kemm veru dak li qal Ġesu fil-bidu ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu għax hawn kien pajjiżu Nazaret u spiċċaw biex riedu iwarbuh min-nofs, jeliminawh. X'messaġġ jagħtina dal-Evanġelju għal ħajjitna llum? L-ewwel jurina kemm huwa importanti li aħna nilqgħu il-kelma ta' Alla kif inhi. Anke meta lilna tkun kelma li tagħmlilna sfida, li tistidilna għal xi ħaġa jibsa, jew anki tbiddel il-mod kif soltu nirraġunaw aħna. Nilqgħu il-kelma tal-Alla kif inhi. Il-kelma tal-Alla aħna m'għandniex nisimgħuha u minna nażlu din toġobni, din ma toġobnix. Din nagħmilha, din nirrifjutha. M'għandix nagħmel hekk. Kultant jista' jiġri hekk. Li aħna meta nisimgħu l-kelma tal-Alla ikun hemm dak li jdoqqilna l-widnejna u mbagħad affarijiet oħra li rridu nwarbuhom. Kelma ta' Alla għandna nilqawha kif inhi u nħalluha tidħol fil-qalb tagħna u tbiddel għall aħjar il-ħajja tagħna. Mbagħad hemm xi ħaġa oħra importanti li dan l-Evanġelju jurina. Ġesu kemm meta laqgħuh u kemm meta ma laqgħuhx baqa' jaqdi l-missjoni tiegħu. Għaw ġusti kliem fl-aħħar tal-Evanġelju
jgħidlek baqa sejjer. Mhux biss baqa sejjer jiġifieri ma setawx imbagħad jitfgħu l-isfel, baqa sejjer bil-ħidma tiegħu, bil-missjoni tiegħu. Għaliex Ġesu li kien jagħmel ma kienx jagħmlu għal wiċċ in-nies jew biex huma jieħdu gost bli qed jisimgħu jkun popolari u jaqafem. Seta' anke ma dawn in-nies meta l-ewwel laqgħu il-kelma tiegħu u staġbu bil-kliem imlieħ l-ewwa kien ikompli sejjer jgħid ara qegħdin nkun popolari hawnhekk. Ġesu ma kienx jagħmel għal popolarità imma biex dak li jgħid ikun b'fedeltà mal-verità u b'fedeltà mal-missjoni li kellu. U għalhekk Ġesu baqa sejjer. Dan l-episodju hawnhekk li nsibuh pjuttost fil-bidu, fir-4 kapitlu tal-Evanġelju skont San Luqa, lilu ma kellux influenza fuqu li jgħid isma' aħjar noqgħod attent ma' dan nies, aħjar noqgħod attent fi kliemi x'ngħidilhom u x'ma ngħidilhomx, baqa' jgħid il-verità anki meta jkollu reazzjoni ibsa min-nies. Il-verità bl-imħabba dejjem imma jwassalha. U dan huwa messaġġ importanti anki għalina, anki għall-Knisja. U tant jiġri illi il-Knisja twassal il-kelma ta' Alla u dak li jgħidilna u ma jdoqx fil-widnejn, ma jdoqx tajjeb fil-widnejn għal xi ħud min-nies. Pereżempju, meta l-Knisja tgħidilna kemm importanti li aħna nirrispettaw u nożżu l-ħajja ta' kull persuna, ta' kull bniedem. U għalhekk li inti taqbad u toqtol, bħalma qed jiġri llum fil-konflitti fil-gwerer, taqbad u toqtol in-nisek u tgħid x'issa tagħmel fil-gwerra qegħdin u ma tqis il-valur ta' kull persuna li ħaġa ħażina. L-istess, anke meta aħna ma nirrispettawx il-ħajja ta' kull bniedem mill-ewwel mument meta dil-ħajja tibda, jiġifieri mit-tnissil, u nitkellmu fuq dak il-perjodu qabel persuna titwielet isu mhux hekk. Alla jridna inkomplu naħdmu biex nuru għoża u rispett lejn il-ħajja ta' kull bniedem. U għalhekk anke meta ikun hemm din reazzjoni minn xi ħud, reazzjoni kontra, irridu nkomplu nwasslu dejjem il-verità bl-imħabba. Dan nitolbuh il-lum ispirati minn din kelma tiegħu, nilqgħu il-kelma tiegħu u nwassluha dejjem il-verità bl-imħabba. Nisqu tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jina biex tkompli ix-xandar il-verità tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej għatina l-grazzja dejjem nilqgħu il-kelma tiegħek ħalli nħalluha tbiddel għall-aħjar il-ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għandha kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Inna Mulej biex dejjem nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem il-qaħħom fi ħdanek għad il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-morda kollha fit-tjaħ tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala qaddejja tiegħek int tbiddililna fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek Mulej tnaddafna fruħna taqqadna bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jiena mort għal-tlet waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-qatni f'dal-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Nitolbu f'dan ir-Rożarju għall-Papa il-Jun biex il-Mulej jkompli jagħtih l-għajnuna
fil-qadi tal-Ministeru tiegħu bħala raj tal-Knisja Universali. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jismat talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarista minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw
fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Mis-sena li tifismewiet itqaddes ismek tiri sa tnatek ikun li trid int kif fissemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma' talb tagħna, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha min id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju ddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri sa tnatek ikun li trid int kif fissemmi da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirk inti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġela l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Itlob għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob Om għalina. li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda.
Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlussin id-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu itħolina fit-taqbida. Kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li li kalla f'dalek il-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera li wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnejna l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitluk glorjuż saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha,
imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu